Is-Sindku tar-Rabat Għawdex li nstabħati li saq xurban u rrifjuta t-test tan-nifs wara inċident fejn weġġaw xi persuni ikkonferma kif il-Kap Nazzjonalista jridu jkun kandidat għall-elezzjoni ġenerali. Dan jikkonferma dak ir-rapportat fl-aħħar ġimgħat li Simon Busuttil m'għandux problema bl-aġir tas-Sindku li nstabħati mill-qorti anke jekk dwar kif fil-każ wera nuqqas ta' azzjoni serja kitbu opinjonisti ewlenin u saħansitra editorjali tal-ġurnali. L-Kap qed jafsu biex joħroġ ikkonferma ħadd Soppardin nnifsu f'intervista mal-Illum li fiha ddikjara li għadu mhux ċert u żied li l-kap tal-partit, il-Kummissjoni u Joe Borg li jmexxi l-għażla tal-kandidati qed jafsuh biex joħroġ. Bad Soppardi jgħid li ma jridx jikkonferma qabel ma jkun ċert. Il-ġen biex għad Soppardi jikkontesta huwa konferma ta' dak ir-rapportat minna fl-aħħar ġimgħat li l-Partit Nazzjonalista qed jirrifjutawlu ħafna kandidati għawċin. Kien għalhekk li Simon Busuttil ma ħax passi fil-konfront tiegħu u reġa' għamlu Sindku ftit wara li nstabħati mill-qorti. Għad Soppardi qal li kif ħarġet is-sentenza iltaqa' ma' Simon Busuttil u kien il-kap li ħass li għandu jerġa' jieħu l-kariga ta' Sindku. Jgħid li kien lest joqgħod għal kull deċiżjoni u saħansitra jammetti li għall-Partit Nazzjonalista id-deċiżjoni tal-kap ma kinitx l-aħjar waħda. Għal PN kien ikun ħafna ħjar li kieku għażel li nibqa' barra, wieġeb għad Soppardi.